Tkompli tikber il-kriżi għal pjan diżastruż li qed jimxi bih il-Gvern ta' Roberta Bela, mudell ekonomiku li suppost kellu joħloq il-ġid iżda minflok spiċċa wassal għal effetti tal-biki li qed jolqtu direttament lill-familji u l-ħaddiema. L-editorjal tal-Gazzetta di Malta Business Weekly rimarka kif il-kriżi nazzjonali tal-enerġija ma kienx biss riżultat ta' tibdil fil-klima iżda minħabba domanda kbira l-elettriku. U dan kollu kaġun ta' żieda kbira fil-popolazzjoni ta' pajjiżna li saret bla pjan. Fil-fatt iż-żieda ta' 100,000 persuna fl-aħħar ftit snin kompli timbotta lil pajjiż lejn din il-kriżi. L-editur jgħid li meta wieħed jara li minn dar ta' 4 persuni illum il-ġurnata fuq l-istess sart qed naraw blokka ta' appartamenti li takkomoda madwar 35 persuna. Dan qed iwassal għal aktar domanda għas servizzi essenzjali, domanda li pajjiżna ma jiflaħx għalija. L-editorjal spjega kif l-għaġla ta' blaħsieb mill-Gvern ta' Roberta Bela waslet għal dan kollu minflok il-Gvern ħares fit-tul. U sadan tant, il-Ministru Mirjam Dalli flimkien mal-membri laburisti l-oħrajn qatt m'għandhom soluzzjoni għal dan kollu. Għajr li appellaw lin-nies biex ma jixelux lejsis fl-eqqel ta' din is-sħana.